U għal-pjaċir tiegħi li ninaqat magħkom bħal kull sena biex niċċelebraw ix-xogħol ta' Fejda li jwettaq il-Laboratorju tal-Paċi u biex nippremjaw żagħżugħ ieħor Għatjubija permezz tal-premju Papa Ġwanni 23. Qabel nibda r-rimarki qosra tiegħi xtaqt nieħu l-opportunità biex nifraħ lill-Patri Dionysio Mintoff għall-ħidma sfiqa tiegħu matul is-snin. Irrid nirringrazzja lill-Patri Dionysio Mintoff għall-viżjoni tiegħu, imma wkoll għaliex dejjem kien champion tal-ugwaljanza u l-ġustizzja soċjali f'pajjiżna. Irrid nirringrazzja wkoll it-tim kollu tal-Laboratorju tal-Paċi talli għamel minn din l-okkażjoni fejn niċċelebraw it-tjubija l-altruiżmu, l-ġenerożità u l-inklużjoni data importanti fil-kalendarju nazzjonali tagħna. Din l-okkażjoni annwali hija importanti għaliex minn sena għall-oħra nirriaffermaw valuri li kuljum isiru aktar importanti. Speċjalment għaliex f'dinja li qed issir aktar egoista, maġla u għaċana s-suċċess individwali, daw il-valuri faċli jiġu injorati jew jintesew. Illum qed niċċelebraw il-kwalitajiet mill-isbaħ taż-żagħżugħ Owen Vassallo. Jiena impressjonata bil-biberija li Owen żviluppa ma' sieħbu Jake. Biberija sinċira ta' sapport għal sieħbu biex iħossu mhux biss inkluż fl-iskola, iżda wkoll biex l-esperjenza tal-iskola tagħmlu żagħżugħ aktar ferħan u komplut. Aziz Owen, inti eżempju ħaj ta' x'ġid nistgħu nagħmlu meta nkunu ġenwini fl-għajnuna li nagħtu lil ħaddieħor. Qed tikkonfermalna kemm nistgħu nagħmlu ġid lil ħaddieħor anke b'inizjattivi li nwettqu waħedna. Għaldaqstant irrid nappella liż-żgħażagħ Maltin u nieħu l-opportunità biex nħeġġiġhom biex ikunu attivisti tal-inklużjoni, tal-ġustizzja u tal-paċi fost ħbiebhom u fil-familji tagħhom biex insaħħu l-komunitajiet tagħna b'reżiljenza altruista għax ngħixu f'ambjent fejn inħobbu aktar lil xulxin u nħossuna tassew maħbubin. Rrid nappella liż-żgħażagħ ukoll biex jagħmlu miż-żożija tagħhom żmien f'ħajjithom fejn l-esperjenzi, l-abbiltajiet u l-kwalitajiet tagħhom jużawhom biex joħolqu opportunitajiet ta' fejda b'risq is-soċjetà li qed ngħixu fiha. Ħalli jibnu pajjiż li jkun tassew miftuħ għall-aspirazzjonijiet pożittivi u ta' ġid sostenibbli. Jien irrid inħeġġeġ liż-żgħażagħ Maltin biex jużaw dan iż-żmien ħalli jsaħħu fihom infushom il-ħeġġa li jaħsbu f'ħaddieħor, ħalli jgħinu fil-bini ta' komunitajiet reżiljenti u li jkunu jistgħu jiffaċċjaw u jelbu l-isfidi li ġib magħha il-ħajja mingħajr disgwit u ġlied fostna. Jien nemmen li l-ġenerazzjoni żagħżugħa f'pajjiżna għandha tkun voċifera favur inizjattivi pożittivi u rispettużi biex niżviluppaw futur mimli ġid sostenibbli għal kull min qiegħed jgħix f'pajjiżna. Dan il-messaġġ għal ħajja altruista ta' rispett, ta' dinjità, ta' inklużjoni u ta' ugwaljanza insibuh fil-qalba tal-Aġenda 2030 tal-Ġnus Magħquda u 17 il-mira għall-iżvilupp sostenibbli. L-Aġenda 2030 hija sistema ta' valuri b'sensiela ta' oġġettivi biex id-dinja titħeġġeġ ħalli twettaq fil-prattika il-ġustizzja soċjali, tibni dinja ta' opportunitajiet ugwali billi tinkludi lir-razza umana kollha u tħeġġeġ biex naħsbu f'xulxin ħalli nassiguraw li l-iżvilupp tagħna jkun wieħed tassew sostenibbli. Fil-laqgħat tiegħi ma' tfal u maż-żgħażagħ fl-iskejjel qed ikunu ta' spiss l-okkażjonijiet fejn niddiskutu dawn il-bżonnijiet biex nilħu l-miri għall-iżvilupp sostenibbli għad-dinja biex tagħti spazju xieraq għal kulħadd. Il-mira numru 10 partikolarment tisħaq fuq l-importanza tal-ugwaljanza bejn nies kollha mingħajr differenza ta' minn fejn ġejjin jew ta' liema kultura inħadnu. L-Aġenda 2030 tisħaq fuq razza umana waħda li l-koll aħna minn aħna jixirqilna niġu trattati b'rispett, b'dinjità u b'imħabba. Meta naġixxu b'mod rispettuż u b'mod altruistiku, bħalma jaġixxi Owen ma' Jake, aħna nkunu qegħdin nuru kwalitajiet ta' leadership b'saħħtu li huwa essenzjali għall-futur ta' pajjiżna. Fil-komunitajiet tagħna hemm nies li qed jesperjenzaw il-faqar, il-prekarjat u l-esklużjoni soċjali. Hemm nies fil-komunitajiet tagħna li jibżgħu
jagħmlu kuntatt ma' oħrajn minħabba diskriminazzjoni u preġudizzju. Hemm nies fil-komunitajiet tagħna li jħossu li m'għandhomx vuċi biex jisemmaw it-tħassib tagħhom. Għaldastant inħeġġeġ liż-żgħażagħ biex bħala Win jappoġġjaw lil dawk ta' madwarhom u jagħnuhom biex iħossuhom empowered u inklużi fis-soċjetà. Nixtieq inħeġġeġ liż-żgħażagħ biex ikunu xempji tas-solidarjetà, speċjalment ma' dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Eżiż żgħażagħ, kunu kuraġġużi u tiddejqux tagħtu l-għajnuna u s-sapport tagħkom lil sħabkom, lil dawk li għaddejjin minn xi diffikultajiet u anke fejn hemm bżonn, ma' nies li ma tafux. Eżiż żgħażagħ nħeġġiġkom biex dejjem tiftakru li l-isforzi tagħna u dak kollu li nagħmlu f'ħajjitna irridu nibdewh bir-rispett. Rispett li huwa valur fundamentali għad-demokrazija attiva, b'saħħitha u parteċipattiva. Jekk aħna ma nkunux rispettużi, ma nkunux nistgħu noħolqu kultura ta' paċi pożittiva u sostenibbli u l-ġid holistiku li huma pedamenti fundamentali għall-iżvilupp b'saħħtu tal-komunitajiet tagħna u ta' pajjiżna. Il-Laboratorju tal-Paċi permezz tal-ħidma tiegħu qiegħed jibgħat messaġġ b'saħħtu dwar l-importanza li l-membri kollha tas-soċjetà tagħna jkollhom l-opportunità li jipparteċipaw b'mod sħiħ. Jingburija li fil-qalba tax-xogħol li qed isir minn Patri Dionisio Minto fil-Laboratorju tal-Paċi hemm messaġġ qawwi ta' rispett, ta' solidarjetà u ta' mħabba. Għaldaqstant inħeġġeġ lill-poplu Malti biex flimkien naħsbu f'modi kif nuru l-imħabba u l-kompassjoni ma' dawk li nintaqgħu magħhom biex niżguraw li dawn ma jkunux iżolati, ma jkunux iddiskriminati jew ma jkunux vittmi ta' bullying u preġudizzji. Jien nittama li bl-eżempju ta' żagħżugħ bħala Win, bħala poplu nkunu nistgħu npoġġu l-promozzjoni tal-paċi u l-well-being bħala part intrinsika fil-ħajja tagħna bħala nazzjon. Grazzi ta' dan l-eżempju kbir, Owen. Fl-aħħar nett għal darb'oħra irrid nifraħlek, Owen, għal dan il-premju prestiġjuż u minn qalbi nixtieqlek l-isbaħ xewqat għall-futur. Jien tassew kburija bik, Owen.